Senjuri għawek għaddejna għal dik li jassit il-rabahit mill-Executive Security Championship għawek mill-propju Hamsan li għanna fil-programm ta' nallu ma għawek għanna il-numru 1 Poesi Cluster 2 Dream Dushatolt, bil-numru 3 Umbat Insibu l-Gabi, debuttant bin numru 5 Anna l Evita Destre bil numru 6 Wait 7. Seba debuttanti id-darba Flamenco Fedo bin numru 8 Execo dekos Disa Great Zeus bil numru 9 Susani Ashra Donezak 11 dugule u tnax il-kamino dell-uwa bidu uffiċjali ra' l-bidu tajjeb għal dak li huwa Andrew Farrugia per mezz ta' debbatija evita destre li tiħu l-kman ta' din it-tiġrija mbat mill-ewel jitla egzekwo dekos li mannaħa ta' barra ġezmar gafa biħi neċilu imure għawek fil-lidi e kif fil-fazla t din mela l egzekwo dekos illi il-li emur għawek fuq u dak li juma id-debba vita destre un bat kloster il mal-naħata l ta' barra eza biodu għule bħalissa filmik xuf għara għandu l-rodni per ta' dak li juma mek il-zimel, skuzawni, ċaltin għawċi per tal tal zimel tijaw debba wait what un bat għanna u koll l-avvanz mal ta' dak li juma redent magro għawek il-permezz ta' donezak jiġi jattakka għawek l lider ta' din il-tiġi jazim għallu kolla tuġej minn rebħa fl-axar dera tijaw fil waqt li l-leader sissa u għadajem Eżeku dekos, zimel Ilqiħt jiġja wekk f'din il klassi war l-niżel mill-klasi ikgolold biex bek f'din il-fażi tal-tiġija egżekwa deossjara ma mal- naħta ta baratgjaw li e, l-dak li huwa dejjem il zimel donneżk li j komppli jvanza emmekkk fllimkinen mal-żimel fil-poket ta’ wara lider id-debba evita destre humbatħt eżabjo dugu le pożiloster u propju wara dan umbat għanna li l-gebi hemmek li peldebut tagħha fl ma' ċans kamineri għedha t-avvanza fil-ħames pozizjoni, mba il-komplu vdika l-ordni jemmek, parteċipanti joħrajni li għedha t-ipruvaw joħorbu l-erba ta' uddi jemmek kif l-wasfadlu, 600 metru għatmiem. fuq uddi dejja l-ezeku dekos li jder sissa jgħati kontrolla assolutament jemmek mill-istess don e evita destri eza biodu gule u għebbi kif li kienet għedha attakka fil-ħames pozizjoni, meta deħlin 300 metru ta' din il-tiġrija Ġezmar margafa jitlob l-zimmel u il-veloċita jibda jinqata minn dawk li juma l-insegwitu rriti għaw ezzekwa dekos se jitħol wahdu fi dritta finali madwar 3 il il minn donezak e vita destre u Gabi, e kif dan iżimel edin jall u għawek l-axar fazi ta' din il-tiġrija u għazimmel ezzekwa de sa' u għak li jider ser johro xebbie ezzekwa de kosta Ġezmar margafa minn dak li huwa donezak u Evita vita destre tala u koll fil-raba pozizjoni għawek sinjuri kif sajtu taraw mela rebħa sabiħa oħra għal zimel illi mar fil-lead samil bidu għat tiġrija din id-darba jkun egzeku dekos ta' ġez margafa il wara li jattakka fl-ewel ftit metri Nistawna id wara 400 metru ħallita din t-tġrija, minn emmek maħares l-ura għattu bl-sprint finali tijaw fl-axar 400 metru, ir-nexil li jiddistakkaruħum mill-avversarji tijaw u johroġ rebbie u koll faċilment bħal-mamlu oħrajn qablu f'dina il-nistawna id-wek laqa ta' t-tġrija rebħa għal-egzekwo dekos fl-Executive Security Heat n-numru 4 għal-zimmel tal-Klassi Silver. ġezmar nifraħlek. Dan iż-żimel l-lum simtendik qed jibda bħala favorit għar-rebħ ta' din it-tiġrija, żimel li s-sena l-oħra meta d-debutta rajnieh mill-ewwel ikollu tiġrijiet tajba. Issa wkoll hemm reġa' sappostu fi klassi Silver u minkejja li kellek forsi numru mhux daqshekk vantaġġjuż perġbew irnexxielek mill-ewwel tikkontrolla din it-tiġrija. Ħiewak, meta jtinti orajn mill tajbin. نطرد هذا الاول والثاني وسقوط <applause> الجي على تي <applause> او هذا الاول جول مات الاونرز ترى <applause> ما مروا باش بيحل شريلو وما طيب ما لنا راسي اما ضل اخر تهريج <applause> بده دم طيب حسيتو الزميل طيب سي دوت لو داش راح عندك راه عندهم التجريه وتمدي بات قدام ده دني طيب لري كورسي وكل دان الزمل كن أتيوريك اللي الكورسة مالتا مية واحدة ليوج بتو ولك فورسي متى مارجو كورسة ديفرنتي الاستوريا كنت موتيهور إيه فا في التايدين تلاري أش كل تانت إيه دوبيا شيل أش تانت ليه <applause> ما رجعت في الفورما يدار تلاري نفرح لك جزمارة لدن الربحة نفرحو كل السيدين تا دان الزيمل بنمرو تمينيا اكس اكوي دوك Missier minn Jezmar Gafa jirbaħ ir tal-dak li huwa kampjonat Executive Security, riservat għas ta' klassi Silver.